Fenech, id-ditta li hija involuta fiha l-President tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech tissemma sew f'sentenza li tagħti l-Qorti Taljana fil-konfront tal-eks Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi. Dan fi żmien meta Berlusconi kien akkużat b'evażjoni tat-taxxa. Każ li għal żmien twil iddomina l-aħbarijiet Taljani Berlusconi kien ftit bot minn ikla ħabs tajba. Però f'dan kollu fiex tidħol id-ditta ta' Anne Fenech. Fis-sentenza Taljana, id-ditta ta' Anne Fenech tidher aktar minn 3 darbiet. Kien permezz ta' kumment fuq Facebook li l-avukat Joe Brincat tefa' dawl fuq il-każ u mal-kumment Brincat espona sentenza li tat il-Qorti Taljana fil-konfront ta' Silvio Berlusconi. L-eks Prim Ministru Taljan Silvio Berlusconi rid jara kif se jagħmel skema biex jevadi t-taxxi Taljani. Kien jixtri l-films mill-Amerika, xiri li għalih kienet tidher kumpanija Maltija, IMS Limited, kumpanija li kienet fl-uffiċċju tad-ditta legali ta' Anne Fenech. Brincat spjega li meta Berlusconi inqabad fl-ewwel sentenza l-Qorti Taljana sabet lil IMS Limited u avukat Malti Tonio Fenech issieħeb fid-ditta legali ta' Anne Fenech ħatja għad-danni li sofra l-Istat Taljan. Kien hawn li sar appell mill-avukat Malti u mill-kumpanija Maltija ta' Berlusconi li l-kuntratti tagħha kienu jiffirmawhom avukati mid-ditta legali ta' Anne Fenech. Il-qorti ċaħditilhom l-appell. Sar appell ieħor quddiem il-Qorti Suprema li waslet biex Berlusconi tilef is-siġġu fis-Senat, spiċċa jħallas u flok ikla tajba ħabs marjejn f'dar tax-xjuħ. Mistoqsi dwar is-sem tad-ditta legali ta' Anne Fenech fil-każ ta' frodi ta' Berlusconi, Busuttil kien pront jaqbes għal Anne Fenech. Anke jekk tissemma ditta li għandha rabta magħha għal Busuttil m'għandix taqsam. Dwar il-kumpanija ta' Anne Fenech kienet tintuża għall-evażjoni tat-taxxa. X'kumpanija tintuża l-evażjoni tat-taxxa x'inti tgħid? Il-kumpanija ta' Anne Fenech. Tista' tagħti l-informazzjoni, ma nistax nikkumenta fuq xi ħaġa li jiena ma nafx il-kumpanija ta' Anne Fenech tevadi t-taxxa x'inhi di. Għalhekk ma smajtx biha ġieli. Ile għal xi x'qed tgħid? Dak li għal Joe Brincat? Ta' Berlusconi? Hija. Mhux ta' Anne Fenech allura ta' Berlusconi, il-kumpanija. Anne Fenech m'għandax taqsam assolutament. Aktar kmieni din is-sena, Silvio Berlusconi kien Malta għall-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew u ltaqa' mal-kap nazzjonalista Simon Busuttil, laqgħa li fiha Berlusconi qallu li se jgħinu fl-elezzjoni ġenerali. Io sono stato amico di tutti i leader del Partito Nazionalista maltese e sono amico anche di Simon. Ho garantito il mio appoggio per le prossime campagne elettorali e sarò molto lieto di poter dare una mano a lui, al suo partito. Jirriżulta li dan hu każ ieħor fejn il-prinċipju ta' Simon Busuttil inbieħ għal flus.